6 ta' Settembru San Eleuterju, abbati, miet fis-sena 585. Is-sempliċità u l-ispirtu tan-diema kienu l-virtujiet distinti ta' dan l-abbati qaddis tas-6 seklu. Huwa ġie elett biex jippresjedi il-monasteru ta' San Marku qrib Spoleto u kien imżejjem minn Alla bid-don tal-mirakli. Tifel li ġie fdat f'idejn il-monasteru biex jiġi edukat hemm wara li l-abbati kien ħelsu minn pussess diaboliku kien jidher quddiem kulħadd imfejjaq minn dak li kien jimmolestjah. Imma darba waħda Eleuterju azzarda jgħid la darba dan it-tifel qiegħed fost il-qaddejja ta' Alla, id-dimonju mhux se jazzarda jersaq lejh. Dan il-kliem der li kien frott il-vanità u għalhekk id-dimonju reġa' daħal fit-tifel u kompla jittormentah. L-abbati għaraf li kien żbalja bi kliemu u umilment stqar il-ħtija tiegħu. Beda sawma minnu fih u l-komunità kollha ingħaqdet miegħu sakemm it-tifel reġa' ġie meħlus. Meta San Girgor il-Kbir sab ruħu ma jistax isum fil-jum imqaddes ta' Sibt Lejt minħabba djufija estrema, stieden il dan il-qaddis li kien fruma f'dak iż-żmien biex joffri talb lil Alla għalih sabiex ikun jista' jingħaqad mal-fidili fil-pratika solenni tas-sawm ta' dik il-ġurnata. San Eleuterju talab ħafna dmugħ u l-Papa meta tnej ħarġu l-barra mill-Knisja ħassu f'daqqa waħda imsaħħaħ u seta' jwettaq is-sawma hekk kif xtaq. Jingħad li dan l-istess Papa kien qal li l-abbati kien qajjem raġel mejjed lura għal ħajja. Dan hu l-kliem li uża biex jiddiskrivih. U kien raġel tant sempliċi, wieħed li kien jagħmel penitenzi kbar, li m'għandniex niddubitaw li Alla kien jagħtih ħafna grazzi għad-dmugħ u l-umiltà tiegħu. Wara li rriżenja mit-tmixxija tiegħu bħala abbati, San Eleuterju miet f'Ruma fil-monasteru ta' San Indri madwar is-sena 585. Il-ħajja ta' dan il-qaddis fis-skiet tal-monasteru mimlija talb, sawm u penitenza fakkritni fi kliem Ġesu meta qal: meta ssumu tqarsu x'wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh, iżda int meta tkun sajjem idlek xarek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjeb imma quddiem missierek li huwa fil-moħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. Mattew kapitlu 6 versi minn 16 sa 18. U l-każ tat-tifel li reġa' ġie meħlus fakkarni f'silta oħra fil-Vanġelu meta Ġesu kien keċċa spirtu ħażin minn tifel li d-dixxipli tiegħu ma rnexxilhomx ikeċċu. Ġesu meta ra l-kotra tiżdied, għeddet bl-aħrax li l-ispirtu ħażin u qallu: ja spirtu imbikkem u trux, jiena nordnalek oħroġ minnu u la terġax tidħol fih qatt iżjed. U fil-waqt li qabad jixer u jħabtu ħafna ħareġ minnu u t-tifel inxteħet għal-mejjed, hekk li l-kotra tan-nies bdiet tgħid miet, imma Ġesu qabdu minn idu qajmu u huwa waqaf fuq riġlejh. Meta mbagħad Ġesu reġa' daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsew rasu ma' rashom: għaliex ma rnexxinniex inkeċċuh? Spirtu bħal dak għalilhom ma jista' jitkeċċa b'xejn ħlief bit-talb u bis-sawm. Mark kapitlu 9 versi minn 25 sa 29. Imma is-sawm għadu jgħod fi żmien tal-lum. Iva, la darba Kristu nnifsu kellimna fuq kif għandna nsumu u fuq l-importanza tiegħu. U nafu anki mill-ħajjiet tal-qaddissin kif is-sawm maqut mat-talb iċċaqlaq il-muntanji. Tgħid bis-sawm jirnexxieli nirqaq,
Le, il-benefiċċji primarji ma jinkludux telf ta' pis għalkemm dan jista' jiġri. Is-sawm għall-Kattoliku għandu tifsira spiritwali u mhux sempliċement fiżika. Is-sawm huwa imħeġġeġ mill-coaches għal benefiċċji fiżiċi, naturalment mexxejja spiritwali ta' reliġjonijiet differenti joffru dan ukoll bħala pratika. Iżda aħna l-Kattoliċi ilna ninkoraġġixxu dan għal 2000 sena u fil-fidi ta' Iżrael kien ipprattikat sa minn dejjem bħala mezz biex toqrob lejn Alla. Barra minn hekk Alla jitlob li nsumu f'ċerti żminijiet kif insibu fl-Iskrittura. Imma kif nistgħu nsumu? Kull meta nisimgħu dwar il-bżonn tas-sawm u l-astinenza, dlonk nistgħu naħsbu li dan ifisser li għandna nnaqsu mill-ikel. Imma jeżistu modi oħra li jistgħu jgħinuna biex aktar nagħtu spazju lil Mulej u nħalluh iħalli il-marka tiegħu f'ħajjitna. Dawn li ġejjin huma xi suġġerimenti li wieħed jista' jikkonsidra. Iċċaħħad mir-rabja u l-mibeda. Minflok agħti lil familtek doża żejda ta' mħabba f'kull jum li jgħaddi. Iċċaħħad milli tiġġudika lill-oħrajn. Qabel tiġġudika lil proxmu tiegħek ftakar li l-Mulej jgħadrek fin-nuqqasijiet tiegħek. Iċċaħħad min-nuqqas ta' kuraġġ li jista' jaqtalek qalbek. Ftakar fil-weda tal-Mulej li għandu pjan għal kull wieħed u waħda minna. Iċċaħħad mill-gar meta ssib ruħek f'burdata li tgur għala għajnejk u ftakar f'dawk il-momenti sbieħ li l-Mulej tak f'ħajtek. Iċċaħħad mill-ħsibijiet ta' ġrajiet negattivi u weġat li forsi qed itaqluk. Tgħallem aħfer saħansitra anki lil min jagħmillek id-deni. Iċċaħħad mill-infiq bla rażan. Għamel ħiltek li tnaqqas mill-infiq ta' kuljum u dak li ġemma offrih karità lil min tassew u fil-bżonn. Iċċaħħad milli toqgħod tgħid fuq in-nies jew tkompli ma' min jgħid fuq in-nies. Minflok itlob għan-nies li tiġik it-tentazzjoni li titkellem fuqhom u tiddiskuti emilhom ħalli l-Mulej jagħtihom il-grazzi li għandhom bżonn ħajsiru nies aħjar. Iċċaħħad minn ħin żejjed ta' rilassament, ħsieb li tuża ħinek sabiex tirrifletti u taħseb ftit aktar fuq x'tista' tagħmel f'ħajtek, tneħħi jew iżżid xi affarijiet li taf li tassew jeħtieġlek, ħalli tavvanza fil-mixja spiritwali tiegħek li tagħha trid tagħti kont lil Alla la tidher qudiemu. Iċċaħħad minn ħin quddiem it-televiżjoni, il-mobile, it-tablet, il-PlayStation, il-Facebook, iċ-chat u oħrajn. U għaddi aktar ħin quddiem Ġesu Ewkaristija fil-kappellel tal-adorazzjoni imxerdin ma' kull imkien f'pajjiżna. Ħu ħsieb fil-quddisa ta' kuljum u rċievi s-sagrament tal-qrar u tqarbin ta' spiss ħalli żżomm ruħek il-bogħod midnub u tirbaħ fuq it-tentazzjonijiet li jkollok. Imma x'inhuma l-benefiċċji tas-sawm? Il-benefiċċji spiritwali huma diversi u hawn se nsemmi ftit minn dawk ewlenin. Is-sawm jgħin lil moħħ biex jiffoka u jikkontempla fuq l-affarijiet li jogħġbu lil Alla u li jridna naħsbu fuqhom u nkunu nistgħu nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Ipatti għad-nubiet tagħna u tal-oħrajn. Iġib f'kontroll il-passjonijiet tagħna li ġeneralment jirbħu fuqna meta inpaxxuhom iż-żejjed. Jumiljana u l-umiltà tagħmel ġid lil ruħna. Meta numiljaw ruħna nkun nistgħu nirċievu aktar minn Alla, hekk kif insibu fl-Iskrittura Alla jieqaf lill-gburin u jagħti l-grazzja lill-umli. Ġagbu kapitlu 4 vers 6. L-umiltà tirrikonoxxi l-ħtieġa tagħna għal Alla. Inħeġġiġkom bimħabba fil-Mulej biex issumu meta u skont kif jispirakom u. Il-Knisja tobbligana nsumu biss fl-4 tal-Irmiet u fil-ġimgħa l-kbira. Naturalment, is-sija sawm qabel nirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija tapplika s-sena kollha. Imma min iħalli l-Ispirtu t'Alla jmexxih jasal jaraf li jeħtieġ ta' sawm aktar frekwenti. Is-sawm huwa offerta lil Alla biex hu min-naħa tiegħu jieħu ħsieb
id-diffikultajiet tagħna u ta' dawk tal-proxmu kollu tagħna u ta' madwar id-dinja. Talba. Aziz ħuna fi Kristu San Eleuterju Abbati, għamel li bl-interċessjoni tat-talb tiegħek aħna narfu il-valur tas-sawm maqut mat-talb biex bihom inkeċċu x-xjaten tal-ħażen fi żminijietna u biex naqalgħu mingħand Alla dak neħtieġu għalina u għal kulħadd fil-ġisem u b'mod speċjali fir-ruħ. Amen.